Għal madwar 10 ġimgħat sħaħ din is-sena ma kienx hemm mediċina out of stock. Dan meta l-Gvern wired sitwazzjoni fejn il-mediċini out of stock kienu jlaħqu il-mijiet. One News żar spiżerija li tħaddem l-iskema tal-ispizerija tal-għażla tiegħek. Iltqajna mal-ispiżjar Duncan Deċelis. Il-fatt li m'hawnx out of stock daqskemm kien hawn qabel, ovvjament naqas id-gergir, naqas ix-xogħol għalina wkoll għax pazjent kien ikollok terġa' ġibu iktar minn darba biex jiġbor il-mediċina. U allura naħseb li l-maġġoranza tan-nies huma kuntenti. Is-sistema spiżerija tal-għażla tiegħek tforni mediċina lil aktar minn 132,400 pazjent. Il-mediċini li l-iktar jintużaw bħall-aspirina, s-simvastatin, il-metformin, pinoli tas-sokkor u tal-kolesterol l-iktar mod maġuri. Meta kellna s-simvastatin out of stock, Penix ħieħ kien hawn għax ovvjament hija mediċina li użata minn ħafna pazjenti. Alla jkollok ħafna nies li deħlin b'mod kontinwu biex jiċċekkjaw jekk daħlitx il-mediċina jew le. L-ispiżjar fisser x'qed isir biex il-pazjent dejjem jinqeda bl-aħjar mod. Is-simvastatin tal-80 bħalissa m'hawnx. Qed nużaw tal-40 u l-pazjent jieħu tnejn flok waħda. Jiġifieri nistgħu nirranġaw b'dak il-mod. Qed nimxu u mixin plain sailing, jiġifieri kulħadd huwa moqdi bħalissa. Pass importanti biex titnaqqas il-mediċina out of stock kienet minn imħażen differenti f'lokalitajiet differenti, issa kollox qiegħed ċentralizzat f'maħżen wieħed f'San Ġwan. Minn San Ġwan qed ikollhom tqassim tal-mediċina kull xahar biex bekk ma jkunx hemm stok qadim u naqsu sew il-mediċini li jintilfu minħabba li jiskadu. F'ċertu każijiet il-mediċina titqassam direttament lill-ispiżjara. Meta tkun mediċina li tkun użata ħafna min-nies, insibu kooperazzjoni kbira min-naħa tal-POIC u ġeneralment tiġi urgent order. Ġifieri flok tiġi dakinhar ta' meta jmissna id-delivery aħna tiġi immedjatament, tiġi by courier.